Waqt intervista fuq l-istazzjon tiegħu, Adrian Delia saħaq li Gvern Laburista m'għandux sensittività għal ħtiġijiet tal-ħaddiema Maltin u Għawċin. Dan jum biss wara l-istudju awtorevoli minn Columbia University fl-Istati Uniti u li saħansittra kien irrapportat mill-BBC poġġa lil Malta fl-ewwel post minn 166 pajjiż bl-aktar pakkett finanzjarju ta' għajnuna favur in-negozji u l-ħaddiema Maltin u Għawċin. Wera biċ-ċar illi mhux tal-li m'għandux is-sensittività ta' dawk illi huma l-ħtiġijiet, il-concerns, il-biżgħat, l-isfidi ewlenin tan-negozji bħalissa u allura tal-ħaddiema kollha li jaħdmu. Il-ġurnalist li kien qed jintervista lil Adrian Delia innota kif ir-remarki ta' Delia dwar il-miżuri li qed jieħu dan il-Gvern sabiex jgħin lil ħaddiema u n-negozji jikkuntrastaw bil-kbir ma' tbassir tal-Kummissjoni Ewropea u l-Aġenziji Internazzjonali ta' Kreditu. Meta ħareġ dil-ġimgħa l-Spring Forecast tal-Kummissjoni Ewropea, qed jgħidu li Malta ħdej pajjiżi oħra mhux ħataqla dik id-daqqa. U ħatkun qed tirkupra il-tbassir huwa li se tkun qed tirkupra qabel f'term ta' telf ta' impjiegi ta' qatt u fuq sens ekonomiku. Ma taħsibx li għaġġilt meta għadt li kien reattiv u selettiv għax naħseb xi ħaġa tajba l-Gvern għamel biex kieku ma kienx joħroġ dat tbassir ma sarx minn Kastilja. Madankollu Delia baqa' surreali. Le ma naħsebx li għaġġilt. Brabta mal-immigrazzjoni, Delia injora wkoll iċ-ċirkostanzi straordinarji li għaddejjin minnhom minħabba l-kwistjoni ta' emerġenza tas-saħħa pubblika kawża tal-imxija tal-coronavirus. Bħalissa ċirkostanzi huma straordinarji. Huma x'inhuma? F'intervista ta' kważi nofsija, Delia nfexxi attakka lill Prim Ministru u quddiem in-nefqa soċjali anke fuq persuni milquta mill-pandemija, Delia staqsa dwar ir-ruħ soċjali. Dan qalu ftit wara li sar magħruf kif aktar minn 7,000 persuna irċivew aktar minn 1,000 euro kull wieħed f'benefiċċji ta' għajnuna li qed jingħataw lil persuni milquta mill-pandemija. In-nefqa tal-Gvern f'benefiċċji issa tellet għal 7,350,000 euro filwaqt li kważi l-applikazzjonijiet kollha għal benefiċċji ġew proċessati. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.